Iż-żgħażagħ Azzjoni Kattolika qed jorganizzaw kamp sajf bit-tema imsejsa fuq il-messaġġ li kien tal-Papa Franġisku fil-Jum Dinji taż-Żgħażagħ ta' din is-sena. Ħennin il-fqara fl-ispirtu għax tagħhom hi s-saltna ta' smewiet. Il-President ta' Żakk Malta, Deborah Bonnici, fissret li għal dan il-kamp li qed isir fil-Kulleġġ Santa Margherita fuq Verdala Bormla qed jieħdu sehem madwar 500 żagħżugħ u żagħżugħa. Il-programm tal-attivitajiet jinkludi kant, sfin, animazzjoni u workshops ibbażati fuq numru ta' temi li ħarġu mill-Jum Dinji taż-Żgħażagħ. Deborah Bonnici tkellmet dwar l-importanza tal-parteċipazzjoni taż-żgħażagħ. Il-parteċipazzjoni mhijiex biex fl-attività ma anke fil-preparament tal-attività. Għana ħossu li din hija xi ħaġa importanti għaliex iż-żgħażagħ tinkoraġġihom ikunu parti aktar mill-organizzazzjoni kif ukoll ikunu attivi fil-komunità ta' madwarhom. Clayton Tabone, il-koordinatur ta' Kamp Sajf, fisser l-iskop wara din l-attività. L-iskop ta' Kamp Sajf huwa li ninġabru iż-żgħażagħ kollha tal-organizzazzjoni hawnhekk inħarsu lejn it-tema tal-World Youth Day u flimkien niffukaw fuqha u dak li t-tagħlim li għandu joħroġ minnha nadduh b'mod informali flimkien liż-żgħażagħ bejnietna. Kamp Sajf beda l-ħadd għal tfal u żgħażagħ ta' bejn l-10 snin u l-14 sena u jkompli għal żgħażagħ ta' bejn l-14 u 16 sena mit-3 għall-4 u għal żgħażagħ bejn is-16 u l-20 sena mill-ġimgħa sal-ħadd li ġej.